Permezz ta' investiment totali ta' 700.000 euro, San Pawl il-Baħar se jara 5 proġetti infrastrutturali bla naħari li jsaħħu l-potenzjali ta' din il-lokalità turistika. F'konferenza tal-aħbarijiet virtwali bit-tema Gvern għan-nies, ġimħabbar li dawn il-proġetti jinkludu xogħlijiet b'investiment ta' 300.000 euro fuq il-Belvedere fi triq San Franġisk. Hawnhekk se jinbidel wiċċ ix-xat li jkompli fi triq San Ġilardu u jwassal sal-Kappella tal-Ħġejjeġ. It-tieni proġett se jsir fiż-żona ta' bejn triq San Publiju u triq San Franġisk b'investiment li jlaħħaq il-50.000 euro. Dan il-proġett jinkludi masġar ġdid li se jħaddar din iż-żona. It-tielet proġett b'investiment ta' 130.000 euro se jtejjeb u jsebbaħ pajsaġġ abbandonat fiż-żona ta' bejn triq il-Knisja u triq San Ġilardu. Proġett ieħor se jsir b'investiment ta' 120.000 euro li se jindirizza n-nuqqas ta' aċċessibilità f'din iż-żona permezz ta' pajsaġġ ġdid. Dan il-proġett se jtejjeb l-esperjenza turistika li joffru s-salini f'din iż-żona. Fl-inħawi ta' triq il-Lutzu mbagħad se jsiru turġien li se jtejbu l-faċilitajiet ta' din iż-żona magħrufa għall-ispazju ta' rilassament fis-sajf. Dan l-aħħar proġett se jsir b'investiment ta' 100.000 euro. Is-Sindku ta' San Pawl il-Baħar Alfred Grima laqa dan l-investiment. Kull investiment li jsir fil-lokalità tagħna huwa apprezzat ferm kemm ir-residenti u ovvjament jixpruna iktar ħidma favur il-lokalità mill-Kunsill lokali. Minnaħa tiegħu iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Kevin Gulija saħaq kif isfond ta' pandemija għaddejjin b'ħidma kontinwa sabiex meta l-eluf ta' turisti jerġgħu jibdew jiġu lejn pajjiżna isibu Malta isbaħ u aħjar. Fuq dan saħaq ukoll il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo. 5 proġetti b'investiment li jlaħħaq 700.000 euro. Sabiex bekk naraw li nkomplu ntejbu l-kwalità tal-ħajja tar-residenti u fl-istess waqt nollu wkoll il-livell tal-prodott turistiku ta' din iż-żona hekk partikolari għal pajjiżna.